Nilqakom lura magħna, grazzi tal-li qegħdin issegwu il-programm li skat wasalna kważi lejn tmiem l-ewwel programm għal din il-ġimgħa ma mhux qabel ma niddiskutu ftit flimkien ma' Kane Said Kane illi jkun qiegħed magħna kull 15 waqt il-programm tagħna ġej mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli u bħalissa kif dejjem ngħidu għaddejja kampanja biex inħeġġu lit-telespettaturi tagħna jkunu konxi anki kemm tista' ssir ħsara meta persuna ma jkunx responsabbli fil-lob tiegħu. Kif aħna Kejn? Nsallimlek Angela u nsallim lit-tim kollu wara dan il-programm. Jiena ngħidlek grazzi tal-qiegħed magħna fil-fatt kif dejjem ngħidu sfortunatament il-lob tal-azzart eċċessiv u il-persuni madwar dak il-persuna li jħobb jilab naturalment ibatu ħafna riperkussjonijiet u veru. U naturalment anki f'dan il-każ għax qatt ma semmejnihom hemm etajiet differenti, m'hemmx faxxa waħda ta' etajiet. Ekku, il-lob tal-azzart eċċessiv ma tistax torbtu ma' età waħda kif qed tgħid inti. Il-lob tal-azzart eċċessiv jorbot noħolqu awareness aħna bħala fondazzjoni mit-tfal tagħna, mill-żgħażagħ tagħna, adulti u anke anzjani. Ġifieri ma nistgħux ngħidu għax jiena m'iniex anzjan jew jiena m'għandix il fuq minn 18-il sena u m'għandix 25 sena u ma nattendix casinos, ma tistax tkun ir-realtà tiegħek. Jiġifieri il-lob tal-azzart eċċessiv, il-vizzju patoloġiku u l-vizzju kompulsiv jista' jolqtok there and then. Persuna kif dejjem nirrepeti ma timxix mal-linja ta' kontroll tagħha finanzjarja u l-linja ta' kontroll tagħha ta' ħin, tibda tabbuża bil-mod il-mod ma' dak il-bilanċ u sfortunatament iva m'hemmx etajiet. Tista' tispiċċa b'darek mal-ħajt. Illum Angela nixtieq nitkellem ftit fuq is-sinjali li persuna li tkun għaddejja mill-fażi tal-kompulsività fejn tkun qed tagħti ħafna attenzjoni għall-lob tal-azzart, titfgħu first and foremost f'ħajjitha, titfa' priorità kbira fil-lob aktar mill-familja, mill-ħbieb, mill-ħajja soċjali, mill-ħajja finanzjarja tagħha. Kważi tinsa ir-realtà u tidħol f'dinja immaġinarja. Dik il-fażi aħna nsejħulha bħala aljenazzjoni, wieħed mis-sinjali primarji. Barra l-aljenazzjoni għandek li l-persuna tibda turi preokkupazzjoni kbira, preokkupazzjoni għat-telf, dejjem tibża li se titlef fil-lob tagħha. Barra l-preokkupazzjoni, l-aljenazzjoni, persuna tibda turi sintomi ta' eskalazzjoni ta' adrenalina ngħidula meta l-persuna jilab ikun on a high kif ngħidu bl-Ingliż qabel ma jitfa' dik il-bet li tiswa l-flus, persuna tkun overindulgent, tkun eċċitata ħafna u sfortunatament dawn il-character traits tinduna bihom mill-ewwel. Persuna tkun ferħana settir, f'salt minnhom laqqas jgħaddi kwarta nofsija wara li l-persuna tkun tilfet flusha taqa' f'depressjoni, taqa' f'ansjetà. Illallux kemm tlift flus, issa kif ħanġibhom lura. Sinjal ieħor li l-persuna tibda tikdeb, tibda ddawwar id-diskors. Tkun għaddejja minn mument ikraħ f'ħajjitha fejn ma tibdix tara the end of the tunnel, ġifieri ma tibdix tara dawl, tibda biss tara dlam. U sfortunatament dawn is-sinjali ta' gideb, preokkupazzjoni, aljenazzjoni, il-persuna tkun trid pereżempju li dawk l-aktar viċin tagħha biex iħallsulha dak li huwa msejjaħ bl-Ingliż bħala bailout.
Isma, għandi dan l-ammont ta' dejn, ejja ħanħallsuh u jiena ma nibqax bil-vizzju. Noqogħdu attenti x'nemnu u x'ma nemnux. Xtaqt nistaqsila li xaħna qed nitkellmu dwar lob tal-azzard, pero x'inhi d-differenza anki bejn gaming u gambling f'dan il-każ? Iva, din importanti ħafna. Mela, gambling huwa dak li bil-Malti nsejħulu lob tal-azzard. Meta l-persuna tilab u waqt il-logħba tagħha qed tirriskja flusha bit-tama li ġġib il-flus lura. Sfortunatament mhux il-flus biss jirriskjaw għaliex jirriskjaw kważi dak kollu li jkollhom. Iva, aħna nisimgħu b'każijiet fejn barra mill-flus jintlabu proprjetajiet, il-Malti jgħidlek tilab ruħek. Iġifieri rridu noqogħdu daqsxejn attenti, għandek il-gambling fejn inti qed tirriskja flusek u mbagħad għandek il-gaming li huwa logħob fejn m'hemmx riskju involut. Dawn l-online free games, il-video gaming nistgħu ngħiduha wkoll, imma wkoll irridu noqogħdu ftit attenti għaliex ma nistgħux ngħidu li fil-gaming fuħut minn daw il-logħob inti wkoll jista' jagħti l-każ li tkun qed tirriskja daqsxejn flusek. Imma jiena dejjem nispjega b'dan il-mod. Jekk il-persuna fil-logħob tal-azzard tagħha, anke fil-logħob diġitali, anke fil-gaming, timxi mal-limitu ta' ħin u fil-gambling timxi mal-limitu ta' flus kemm qed tinfoq flus, ma fiha xejn ħażin. Hemmhekk fejn jidħol ir-responsabbiltà fil-plejer. Il-logħob responsabbli li jiena dejjem nirrepetih. Sfortunatament, kif jibdew jinqabżu dawk il-limiti, tibda titbexxa dik it-tieqa fejn sfortunatament il-vizzju għandu ħafna riperkussjonijiet familjari, soċjali, sfortunatament riperkussjonijiet fuq it-tfal. Hawnhekk nixtieq inqajjem daqsxejn punt fejn ma nibdewx drawwiet tal-logħob tal-azzard fil-familja. Nisimgħu b'każijiet fejn ħafna ġenituri biex it-tfal joqogħdu kwieti jixxu ammonti kbar m'iniex ngħid ammonti limitati ta' imma ammonti kbar ta' scratch cards pereżempju. Ma nistgħux huwa kontra l-liġi li nibagħtu tfal tagħna pereżempju biex jiktbu 5 numri ta' Super 5 kif kienet l-antika pereżempju. Illum il-ġurnata m'għadix permissibbli. Ġifieri noqogħdu ftit attenti ma ndaħlux drawwiet tal-logħob tal-azzard fit-tfal tagħna. Għaliex jista' jagħti l-każ li l-qudiem jiswa ħażin anke fuq uliedna. U hawnhekk naturalment allura kemm importanti li nżommu għajnejna miftuħin biex naraw ċertu sinjali dawk li semmejt inti u oħrajn forsi illi ikun qed juri dan il-maħbuba tagħna meta qabel ma kinux hemm. Ekku importanti li kif ikonna daqsxejn taħjiel li l-persuna tbiddel l-atteġġjament. Tkun imdejqa ħafna, tkun ferħana żejjed. Dawn huma daqsxejn ta' hints fejn feelers li importanti li ikun hemm open communication mal-maħbubin tagħna. Isma' għaliex imt imdejja, isma' kemm inti ferħan dal-aħħar qabel ma kontx hekk, x'inhu għaddej ix-xogħol, kif sejjer, dawn il-mistoqsijiet żgħar. Mhux lill-maħbubin li ngħixu magħhom ta' kuljum, ġifieri anke lill-ġenituri tagħna tajjeb li nagħtu dik it-telefonata kif sejjer f'ħajtek, ir-rutina, ninteressaw ruħna fir-rutina tal-ġenituri tagħna. Għaliex sfortunatament il-persuna li kienet ittilab qabli semmejtu t-tombla. It-tombla hija attività ħelwa ħafna li hija soċjali, għandha saħħa soċjali u sakemm persuna timxi mal-limitazzjonijiet tagħha, why not? Però llum irridu ngħidu wkoll għax aħna maħniex nirreferu f'dan il-każ fejn qegħdin nitkellmu il-logħba tat-tombla, x'il-logħba tat-tombla nafu li kienet xi ħaġa li tiltaqa' ma' grupp ta' nies u speċjalment nies ta' ċertu età kienu jieħdu gost jgħidu kelma u jilagħbu t-tombla. Anki minħabba l-Covid. Pero il-Covid fejn jidħol anki il-logħob responsabbli affettwat, żdied in-numru illa li x'aħna qed ngħidu li persuna li tkun waħedha fil-kamra tagħha kollha aġġeġġ teknoloġiku
hemmhekk tista' tkun qiegħda naturalment u l-laptop u tablet u naturalment tkun qed tilab dan il-logħob. Sewa, fejn jidħol il-COVID, fejn jidħol żmien il-COVID, bħalissa fuq livell nazzjonali m'hemm l-ebda statistika. Jiġifieri rridu noqogħdu daqsxejn attenti kif nitkellmu. Ma nistgħux naqtaw lajn u ngħidu li l-COVID żied il-logħob tal-azzard u ma nistgħux ngħidu li jisma' ma kien hemmx l-ebda effett. Jiena nħobb insemmi każ partikolari fejn persuna li mgħallem tiegħu qabdu biex jaħdem id-dar. Jista' jkun hemm każ fejn il-persuna jgħidlek isma' jien qed naħdem id-dar qabel kont nilgħab fil-break biss minn fuq il-laptop, illum il-ġurnata għandi aktar aċċessibilità u qiegħed waħdi d-dar. Jew inkella jista' jagħti l-każ fejn il-persuna tkun imdawra issa mal-familja tagħha taħdem id-dar u tkun aktar konxja tgħidlek isma' ħjar noqgħod aktar. Ġifieri dawn huma sitwazzjonijiet personalizzati anke ta' persuni naturalment li jkunu għaddejjin minn dawn is-sitwazzjonijiet. Però intom bħala talba għaliex irridu ngħidu li llum hawn lajnuna anki jekk aħna familjari nkunu nafu li xi ħadd għaddej minn sitwazzjoni bħal din, illum hemm lajnuna u allura kemm importanti għax inti m'intix tgħidilna ma jilabux il-logħob irid ikun b'responsabilità. Jiġifieri anke aħna għandna ir-responsabilità li nkunu nafu x'qed jiġri madwarna. Iva, jiena nħobb nirrakkonta ir-responsabilità għandha tidħol f'kull ħaġa li tagħmel f'ħajtek. Speċjalment f'attivitajiet li għandek daqsxejn ta' persentaġġ mhux ħażin li jista' ġibek daqsxejn darek mal-ħajt. Tajjeb li nkunu responsabbli. Il-logħob għandu jkun hemmhekk, persuna għandha tistrieħ timxi mal-limitazzjonijiet tagħha ta' kontroll, imma jekk sfortunatament tkun għaddejja mill-problemi il-persuna tħoss il-kuxjenza tniggiżha kull meta tilab, tibda taħseb li se ġġib lill-ulieda darhom mal-ħajt finanzjarjament, tgħaddi minn ċertu żbalji, il-persuna għandha tkun daqsxejn ta' gazz u tirrealizza li jisma' jiena m'iniex speċjali. Ġifieri il-vizzju laqat lilu wkoll, għandi nikkomunika, għandi jinsib soluzzjoni, irrid inkun b'saħħti miegħi innifsi, inċempel għall-għajnuna fosthom il-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna wieħed 777. U meta persuna tkun hi responsabbli u ċempel dak in-numru, ifisser li di diġà għamlet l-ewwel pass għal fejn. Ekku. Li persuna taċċetta li għandha problema tikkomunika mal-maħbubin tagħha diġà tkun qed issib l-għajnuna mill-maħbubin tagħha u tiddeċiedi li tfittex l-għajnuna hemmhekk dawk huma l-akbar żewġ passi possibbli li l-persuna tista' tagħmel. Inħeġġeġ lil dawk kollha li qegħdin jisimgħuni hemm barra tiddejqu xejn dawn mhumiex affarijiet tal-mistrija. Aħna għandna staff professjonali li lesti li jilqgħu t-telefonati tagħkom, lesti li joffrulkom appoġġ, tiddejqu xejn ċemplunna aħna għandna servizz 24 siegħa kuljum. L-anonimità hija assoluta u l-konfidenzjalità hija assoluta. Tiddejqu xejn iċċemplunna. Nirringrazzjak Kejn ta' din l-informazzjoni li għaddejtilna kif qal Kejn ċemplu dak in-numru żommuh anzi dak in-numru tat-telefon wieħed 777 illa għaliex anki naturalment jekk aħna nirrealizzaw li hemm xi ħadd li għandu problema mingħajr ma nkunu nafu nkunu qegħdin ngħinuh. Grazzi tal-li segwejtu l-programm tagħna, grazzi lill professjonisti kollha li kellna magħna. Naturalment aħna nerġgħu niltaqgħu għada l-edizzjoni oħra tal-programm Niskata wara l-aħbarijiet ta' nofsinhar fisem it-tim eċċezzjonali wara l-programm Niskata taħt id-direzzjoni ta' Andrew Bajew. Niltaqgħu għada fil-kwarta, nsemmilkom.